Il-Vjetnam jinsab taħt alert massimu bit-tifun Kalmeġi l-akbar maltempata fl-Asja din is-sena li laħqet il-kosta briħ qawwi u xita kbira. Madwar il-pajjiż hemm mal-260,000 soldatu ħaddiema tas salvataġġ lesti għal jista' jinqala. 6 ajruporti kienu kostretti għal u tħassru mijiet ta' titjiriet. L-awtoritajiet qed iwissu li x-xita rekord tista' tikkawża arar kbar speċjalment f'żoni rurali fejn il-bdiewa diġà tilfu eluf ta' ettari ta' eliqi. Dan it-tifun diġà ħasat il-ħajja ta' aktar minn 114 persuna fil-Filippini fejn hemm għexieren oħrajn irrapportati niesa. Villaġġi sħaħ erqu taħt l-ilma li laħaq sa fuq il-bejt. Eluf ta' familji tilfu djarhom u jinsabu fiċ-ċentri ta' emerġenza bla ilma jew dawl. Il-meteorologi jemnu li t-tibdil fil-klima qed iwassal għal dawn il-maltempati li huma aktar frekwenti u qawwija. Fil-waqt li l-Vjetnam jinsab lest għal dak li jista' jinqala, il-Filippini qed jibda proċess twil ta' irkupru mill-ħerba li ħalla dan it-tifun.